Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura żewġ lukandi ġodda f'avvenimenti separati fil-Gżira Awċija. Dawn il-lukandi Reef Hotel and Spa fir-Rabat u l-lukanda Ben f'Marsal Forn jirriflettu l-investiment privat u l-iżvilupp ekonomiku qawwi li qed ikomplu jsaħħu l-prodott turistiku tal-Gżira. Il-Prim Ministru li kien akkumpanjat mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri seta' jara mill-qrib kif iż-żewġ lukandi qed jikkontribwixxu għal prodott turistiku ta' kwalità, sostenibbli u ffukat fuq esperjenza awtentika lil dawk li jżuruna. Il-lukanda Ben qed tkompli ssaħħaħ l-offerta turistika b'kunċett modern li jaqgħad flimkien il-kumdità, il-mistrieħ u l-aċċessibilità. Min-naħa l-oħra Reef Hotel and Spa għandha mal-110 tikmamar b'faċilitajiet ta' benesseri u spazji għall-avvenimenti. Fi żjarat separati Dr. Abela qalli Għawdex għandu rwol importanti fit-twettiq tal-Viżjoni Malta 2050. Kif joffri karatteristiċi distinti li jfittxu t-turisti minħabba l-awtentiċità, il-kalma u l-karattru uniku bħala gżira ta' villaġġi. Użid jgħid li l-Gvern Laburista se jkompli jinkoraġġixxi investiment turistiku sostenibbli li joħloq attività ekonomika matul is-sena kollha, jappoġġja negozji lokali u joffri dejjem aktar stabbiltà lil ħaddiema ingaġġati direttament fis-settur u oħrajn anċillari.